Għal dawn l-aħħar snin għexna jum wara li ieħor inwaħlin fit-traffiku fejn vjaġġ tipiku ta' ftit kilometri jispiċċa ħdinna kważi sija. Sitwazzjoni li ma jidhirx li se ttieb u dan kollu b'detriment tal-ambjent, il-produttività nazzjonali u l-benesseri personali. Il-fatt juru li l-gvern għażel li ma jindirizzax din il-kwistjoni fil-budget għal-2025 u f'artiklu ta' opinjoni fit-Times il-Perit Konrad Xwiereb elenka l-punti tant importanti sabiex pajjiżna ma jibqax jara s-sitwazzjoni ta' traffiku tigrava. Wieħed mill-punti li semma kienet ħtieġa ta' viżjoni fit-tul għan sistema ta' trasport tal-massa. Bħala professjonist dan il-qasam, f'dawn l-aħħar 6 snin Xwiereb irriċerka l-prattikalità ta' metro f'Malta fil-waqt li saħansitra pubblika din ir-riċerka. Sistemi effettivi ta' trasport tal-massa huma ddiżinjati biex iġorru l-akbar numru ta' passiġġieri tul l-iqsar rotot possibbli. Dawn huma ġeneralment ikkumplementati minn netwerk ta' karozzi tal-linja u modi oħra ta' trasport. Ir-riċerka tal-peritturi li metro taħt l-art toffri vjaġġi aktar veloċi, irħas u aktar b'saħħithom f'Malta u bekk tnaqqas id-dipendenza fuq il-vetturi privati. Bin-nefqa kapitali ta' proġett ta' metro b'linja waħda li taqqas li bliet ewlenin ta' Malta tkun madwar 4 biljun euro. Bl-ewwel fażi tikkonsisti f'tul ta' 25 km u 13 stazzjoni bejn il-Mellieħa l-Ajruport, San Pawl il-Baħar ta' Sliema, l-Università u l-Isptar u l-Belt Valletta fost lokalitajiet oħra. U t-tieni fażi li tinxteret fuq 10 km oħra biex tinkludi lokalitajiet oħra. U t-tielet fażi taqqat il-Mellieħa m'għawdex. Baskament dan il-Perit għandu ideja ċara x'għandu jsir għal din il-metro. U l-gvern wara l-nefaq eluf ta' euro fuq konferenza ta' tnedija issa għażel li jinjora l-kollox dan insieb u minflok għadu ma sab soluzzjoni waħda li waħda għat-traffiku li qed joħnoq lil pajjiżna.